Fis-stqarrija maħruġa mill-gvern intqal li bejn Marzu 2013 u Ottubru 2013 in-numru ta' impjiegi full-time żdied b'2343 li tfisser żieda ta' ħdax-il impjieg full-time kuljum. Din ir-rata ta' tkabbir hija d-doppju ta' dik irreġistrata bejn Marzu 2008 u Marzu 2013 taħt l-amministrazzjoni preċedenti. Iċ-ċifri ppublikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jikkonfermaw li ż-żieda fl-att ta' impjiegi full-time seħħet fil-maġġoranza tagħha fis-settur privat. Fil-fatt, kien biss wieħed minn kull 5 impjiegi ġodda li kien mas-settur pubbliku. L-istqarrija tkompli tgħid li fl-aħħar 5 xhur tal-amministrazzjoni preċedenti in-numru ta' impjiegi full-time fis-settur pubbliku żdiedu b'954, kważi 2 minn kull 5 impjiegi ġodda. L-istatistika tindika wkoll li bejn Marzu 2013 u Ottubru 2013 kien hemm żieda ta' 309 self-employed. Dan b'kuntrast ma' tnaqqis ta' 66 self-employed li kien irreġistrat fl-aħħar 5 xhur tal-amministrazzjoni preċedenti. Filwaqt li fl-aħħar 5 xhur tal-gvern preċedenti kien hemm żieda ta' 12 fin-numru ta' impjiegi f'għawdex, fis-7 xhur ta' wara kien hemm żieda ta' 287. Dan ifisser li r-rata ta' tkabbir tal-impjiegi f'għawdex matul l-ewwel perjodu ta' din l-amministrazzjoni kienet 6 darbiet akbar mir-rata medja osservata taħt gvern preċedenti bejn Marzu 2008 u Marzu 2013. L-istqarrija żied tgħid li filwaqt li taħt l-amministrazzjoni ta' qabel kienu jkunu l-impjiegi part-time li juru l-ogħla rata ta' tkabbir, taħt din l-amministrazzjoni tkabbir fl-impjiegi full-time qiegħed jisboq bil-kbir tkabbir fin-numru ta' impjiegi part-time. L-istqarrija maħruġa mill-gvern tgħid li dan huwa żvilupp pożittiv li se jwassal għal fermola għal familji Maltin. L-istatistika maħruġa tikkonferma deċiżjoni meħuda mill-Kummissjoni Ewropea li twaqqaf il-proċess ta' skrutinju ta' pajjiżna fejn jidħol żbilanċi makroekonomiċi. Fil-bidu tal-2013 il-Kummissjoni kienet inkwetata fuq in-numru ta' problemi ekonomiċi li kellu pajjiżna. F'rotlazzjoni ta' din l-amministrazzjoni, dawn id-dubji tneħħew u minflok il-Kummissjoni ħarġet b'assessment pożittiv ferm għal pajjiżna. Fl-aħħar nett il-Kummissjoni Ewropea tirrimarka li filwaqt li fis-snin preċedenti l-inflazzjoni f'Malta kienet ogħla minn dik fiż-żona euro, is-sitwazzjoni issa qed tinbidel bid-deċiżjoni tal-Gvern li laħħas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma minn dan ix-xahar. Għal darb'oħra din il-konklużjoni xejjen id-dubji li laxxeret l-oppożizzjoni li din l-amministrazzjoni mhix se tnaqqas il-pis tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma li kienet imponiet l-amministrazzjoni preċedenti, temmet tgħid l-istqarrija maħruġa mill-Gvern.